89 persuna ġew imħarka waqt spezzjonijiet li saru mill-pulizija tul il-lejl ta' lejlet il-miliet. Fost il-kontravenzjonijiet ta' traffiku kien hemm sewqan taħt l-influenza tal-alkoħol jew droga, sewqan mingħajr liċenzja valida, sewqan mingħajr polza ta' assigurazzjoni, sewqan mingħajr ċintorin ta' sigurtà, sewqan veloċità eċċessiva, dwal mhux skont il-liġi, użu ta' telefon ċellulari waqt is-sewqan, liċenzja tal-vettura mhux valida, vettura kummerċjali li ma kellix fire extinguisher u sewwieqa jpejpu fil-preżenza ta' minuri, dan fost diversi ksur ta' regolamenti oħra. Il-pulizija ma tatx il-figuri speċifiċi għal kull ksur ta' regolamenti differenti, iżda tat in-numru fit-totalità tagħhom li kważi laħaq id-90 multa. Fi stqarrija l-pulizija qalet li fl-ispezzjonijiet instabu 3 persuni fil-pussess ta' droga. L-ispezzjonijiet saru minn membri mis-sezzjoni ta' traffiku flimkien mal-pulizija mis-sezzjoni tal-Klib, imwettqin f'diversi lokalitajiet madwar Malta, fosthom fl-inħawi ta' Ħażebbuġ, il-Mosta, iż-Żejtun, San Pawl il-Baħar, Burmarrat, il-Furjana, Birkirkara, San Ġiljan, is-Swieqi, ir-Rabat, Ħalluqa, il-Marsa, il-Ħamrun, Ħalqormi u Ħażabbar.